Il-Prim Ministru Roberta Bela tenna rrieda tal-Gvern biex jiżgura li kull anzjan li jgħix f'dar residenzjali kemm pubblika kif ukoll privata jingħata l-aqwa livell ta' kura possibbli. Għaldaqstant ħabbar li s-sena d-dieħla l-awtoritajiet se jniedu regolamenti ġodda miftuħa għal konsultazzjoni pubblika biex jogħla l-kwalità tas-servizz offrut lill-anzjani. Dottora Bela qal dan matul żjara f'dar residenzjali privata waħda minn bosta li l-Gvern qed jixxi s-sodod biex jakkomodaw l-anzjani. Fis-stqarrija mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru ntqal li fis-settur privat il-Gvern għandu ftehimiet ta' xiri ta' sodod li jissarfu fi kważi 4,000 sodda. Intqal li dan qed isir biex iżjed anzjani jirċievu l-kura u l-ħarsien fid-djar tal-anzjani madwar il-pajjiż. Il-Prim Ministru Roberta Bela nnota kif għas-sena li ġejja il-vot allokat fil-budget approvat nhar it-tlieta li għadda mill-Parlament jinkludi 83 miljun euro investiment tal-kura residenzjali fid-djar privati. Għalli dan l-investiment jirrifletti l-importanza li l-Gvern jagħti lil kollaborazzjoni mal-operaturi privati biex jiġu offruti servizzi ta' kwalità għolja sostenibbli u li jilħqu l-standards nazzjonali tal-kura. Għalli dan l-investiment huwa apparti sħubijiet pubbliċi privati ma' operaturi ta' kura residenzjali. Fl-istess qarja ntqal li f'Portsmouth Oklahoma, Dottora Bela flimkien mas segretarju parlamentari Malcolm Paula Ġusgali annotaw is-servizzi importanti offruti lill-anzjani minn ħaddiema u professjonisti. Propju llum għandna xhieda ta' meta l-Gvern u l-privat jaħdmu f'kollaborazzjoni sħiħa ma' xulxin. Llum qegħdin hawnhekk ġewwa dar tal-anzjani ewlenija ġewwa pajjiżna fejn għandna l fuq minn 400 resident miżmumin kollha kemm huma fl-aħjar stat possibbli u dan huwa grazzi għal finanzjarament tal-Gvern u l-investiment li jsir fil-privat. Ir-residenti ta' Portsmouth Oklahoma jgħixu f'dar residenzjali moderna mmexxija minn Golden Care u tifforma parti minn netwerk ta' faċilitajiet li joffru kura professjonali, sigura u ffukata fuq id-dinjità tal-persuna. Għandna focus ukoll dak li jgħidulu closed door dementia fejn qiegħda llum għandna 400 sodda, 80 minnhom huma dementia u dan iġib miegħu wkoll investiment kbir mhux biss dak li hu finix li llum nitkellmu fuq livell jien ħafna fis-settur fuq livell ta' finish li prattikament wieħed kull meta jidħol jgħid li qisha hotel. Din id-darja mamra b'faċilitajiet moderni u spazji mfassla biex jissodisfaw il-bżonnijiet differenti tal-anzjani, inklużi dawk li jeħtieġu kura kontinwa jew appoġġ speċjalizzat. L-operat ta' din id-dar jitmexxa minn tim multidixxiplinarju iddedikat li jaħdem fuq bażi ta' 24 siegħa kuljum.